Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ed innofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familja Troisi u Demenville, kif ukoll magħna dal-għodu hawn il-familja Mackey li ġiet tirringrazzja lil Madonna għal 25 sena ta' żwieġ tagħhom. Kejjew ninaqdu flimkien f'din il-festa għażiża tal-Apostlu Ġagbu. Fejn Ġagbu stess fit-tri tiegħu jurina u jikteb fuq l-importanza tal-fidi tagħna. Imma l-fidi rridu nsibuha u nagħtu prova tal-fidi tagħna mill-karità tagħna, mill-imħabba tagħna. Fil-waqt li narfu ħuti n-nuqqasijiet tagħna għalhekk jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti qaddist l-ewwel ħidmiet tal-apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wettaq u għejn lill-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-ħarsien tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim it-tieni jittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Ħuti, dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarral tal-fuħħar, ħalli bekk jidher sewwa il-kobor ta' din il-qawwa ġejja minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex maqtnin. Imħasbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuba. Ippersegwitati, iżda maħniex abbandonati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna dejjem inġorru il-mewt ta' Ġesu. F'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu biex il-ħajja ta' Ġesu wkoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spirtu ta' fidi li fuq hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt, aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu lilna wkoll għad iqajjimna flimkien ma' Ġesu u ressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar il-rat tal-ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-Murej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien min jiżra fi dmuħ jaħsad fil-ferħ. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta il-mulej reġġa lura lill-mjasra ta' Sijon, konna qisna mitlufa f'ħolma.
Imbagħad bid-daħk intela fomna u blajjat ta' ferħ il-sinna ngħidu flimkien. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu il-mulej magħhom, kbir femilu il-mulej magħna, u aħna bil-ferħ intlejna ngħidu flimkien. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widin tan-negeb. Dawk li jiżraw fi dmuħ jaħsdu bil-għana tal-ferħ ngħidu flimkien. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Huma u sejrin imorru jibku iġorru żrira għażrieħ. Iżda huma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ. Iġorru il-qatet f'idejhom ngħidu flimkien. Min jiżra fi dmuħ jaħsad bil-ferħ. Nqumu bil-wifqa. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u bil-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqet lejh omm ulied Zebedew flimkien ma' uliedha u nxteħtet qudiemu titlob xi ħaġa. Xi trid staqsija. U qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi qalilhom tixorbuh iva. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien. Imma hija għal dawk li għalihom hija mħejjija minn missieri. Il-10 l-oħra, meta semgħu dan, inkurlaw għaż-żewġ taħwa, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: tafu intom fost il-pagani, il-kapijiet qegħdin biex jikkmandawhom u l-gwarrat biex iħaddmu fuqhom is-seta'. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddejtakom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-irsir tagħkom. U hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Il-verset ta' qabel l-Evanġelju rajna hekk. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Fl-ewwel qari San Pawl ifakkar lill-insara ta' Korintu u jgħidilhom li aħna għandna teżor kbir f'ġarar tal-foħħar. U dan it-teżor jekk aħna nħadmuh noħorġuh barra tidher il-glorja ta' Alla. Il-Vanġelu qed jgħidilna li l-glorja u l-kobor ta' Alla mhix qiegħda hemm, ma tidirx hemm min kemm għandu qawwa, min kemm jaħkem, imma min kemm jaqdi, min kemm iħobb. U għalhekk din is-sentenza hekk illum f'din il-festa għażiża
ta' San Ġakobu Eżies. Illum tajjeb li nagħmlu riflessjoni u ngħid imma jien qiegħed nagħti l-frott fil-ħajja tiegħi. L-ebda siġra, jekk kien hija siġra tal-larinġ, l-larinġ ħadd tagħtik. Mhix se tagħtik il-bajtar jew l-għeneb. Kull siġra tagħti l-frott ta' dak li hemm fin-natura tagħha. Minna kemm aktar aħna eżies, ejjew napprezzaw. San Pietru jgħid aħna ġejna nlaqmin fi Kristu. Jien nemmen li jeħtieġ li nbidlu ftit il-mentalità tagħna fil-mod ta' kif naraw ħajjitna. Ħafna drabi ngħixu l-fidi tagħna eżies. Bħalli kieku aħna rridu nagħmlu ħafna affarijiet. Kważi ngħixu b'toqol il-ħajja tagħna. Imma l-mulej qed jgħidli sempliċement ħaġa waħda. Għex dak li jint. Għamel dak li jint li għalih ġejt mibgħut. U għalfejn aħna x'inhi n-natura tagħna. Aħna imlaqmin fi Kristu u allura il-mulej Ġesu tefa' fina din il-kapaċità li aħna nagħmlu frott ta' imħabba lejn xulxejn fil-ħajja tagħna, fil-familja, fis-soċjetà tagħna, fil-post tax-xogħol tiegħek. Id-dinja, jien ma ngħidx il-Knisja, id-dinja għandha bżonn li tara il-frott tal-bniedem nisrani. Mhux tal-bniedem tad-dinja. Għax il-bniedem tad-dinja frott ta' egoizmu jipproduċi, imma l-bniedem ta' Kristu jipproduċi l-imħabba ta' Kristu. Dan li tfisser tkun dixxieplu tal-mulej Ġesu. Ejjew nitolbu fuqna l-koll għajnuna tal-Ispirtu Santu ħalli jenna tassew inwettqu dak li hemm ġo fina. Ħalli dak is-sabiħ, dak it-tajjeb li hemm fina inħalluh jagħti l-frott. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti Eżies, ejjew issa b'fiduċja inrisqu it-talbit tagħna lil dak li tagħna l-kapaċità li nħobbu kif iħobbnaw. Ngħidu għalhekk ħeġġiġna mulej bl-imħabba tiegħek. Ħeġġiġna mulej bl-imħabba tiegħek. Jitolbu għall-isqfijiet ħalli huma s-suċċessuri tal-Apostli ikunu dejjem lesti biex jagħtu xhieda tagħhom għal Kristu. Jitolbu għal mexxejja tal-popli sabiex huma jarfu li s-seta' jingħatat lilhom mhux biex jaħkmu fuq il-popli imma biex jaqdu lill-popli ħalli s-saltan tassew il-paċi tant mixtieqa fid-dinja kollha. Nitolbu għalina il-koll sabiex aħna wkoll nikbru fi smieħ tal-kelma t'Alla u tkun din il-kelma t'Alla li tenna nagħmlu frott bnejn. Nitolbu. Taħt il-ħarsien tal-Madonna ta' Pinu impoġġu il-familji kollha tagħna, partikolarment dawk li hemm ukoll il-mart, il-qalb, id-dubji, il-biżat. Biex blajnuna ta' Umna Marija huma jarfu kull familja taraf
li hija maħluqa biex tnissel frott ta' imħabba. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, li fis-sagrifiċċju ta' ibnek il-għażiż, int għallimtna immutu għall-oħrajn biex ikollna l-ħajja ta' dejjem. Għati lilna li naqduk b'qalb ġeneruża, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, għal-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana, naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba u wilqa s-sagrifiċċju għażiż li sejrin nofrulek fil-festa ta' San Ġagbu, l-ewwel wieħed fost l-Apostli, li xorob il-kalċi tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu sidna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti ir-raj ta' dejjem ma tħallix weħida il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li jinti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll,
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħu. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If tu algo mera Cristo tu
nitolbu. Irċivejna mulej id-doni qaddisa tiegħek, kolna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu. Għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.